Ġimnied il-kalendarju tal-avvenimenti ta' Rock in Malta għal din is-sena li ma' avveniment sejra l-parteċipazzjoni ta' 650 artist mix-xena lokali u internazzjonali. Rock in Malta se jkun possibbli permezz ta' fond amministrat minn Festivals Malta li jinċentiva l-artisti u organizzaturi lokali biex jinvestu fil-mużika ta' ġeneru rock. Is-sejħa għal dawn il-fondi saret f'Lulju tas-sena l-oħra u ġinnutat rispons qawwi. Kollox intażlu 20 applikant li se jkunu qed jibbenefikaw mill dan il-fond. Rock in Malta tnieda fl-2017 u dan il-festival kien ċentrali sabiex numru ta' artisti u organizzaturi jipproduċu spettakli ta' rock. Preżenti għat-nedija kien hemm iċ-chairman ta' Festivals Malta Aron Zara li stqali l-għajnuna bħal dawn il-fondi jgħinu l-artisti sabiex jistabbilixxu ruhom anke b'mod internazzjonali. U għatkellem ukoll fuq l-irwol ta' Festivals Malta u dwar kif din l-entità se tibqa' tkun ta' spalla għal kull min huwa involut f'dan is-settur. L-organizzaturi, diversi promoters u diversi artisti lokali se jkunu għadin jibbenefikaw minn dawn il-fondi li għadhom kif ġew mħabbra. Fuq kollox l-iktar ħaġa importanti għal Festivals Malta hija li dawn il-persuni li għadni kif semmejt, dawn l-organizzazzjonijiet isibu lil Festivals Malta sabiex tgħinhom b'mod finanzjarju sabiex ikunu jistgħu itellaw l-attività tagħhom b'mod mill-aktar ta' livell għoli. Il-Ministru għall-Arti Owen Bonnici tkellem fuq l-importanza ta' dan il-fond sabiex organizzaturi lokali jkunu jistgħu anke jġibu f'pajjiżna artisti internazzjonali. Huwa spjega kif dan il-fond jaħdem mod differenti minn fondi oħra. Dan huwa fond għal qalbna ħafna li il-mod kif jaħdem huwa differenti mill-festivals l-oħrajn. Hawnhekk impoġġu a dispożizzjoni tal-promoturi flus biex bihom bis-saħħ tal-investiment ikunu jistgħu mhux biss iġibu artisti tar-rock ta' fama internazzjonali imma anke jagħtu opportunità lit-talent lokali biex mhux biss juru il-ħiliet tagħhom imma anke jaħdmu flimkien mat-talent internazzjonali. Il-festival se jsir bejn Marzu u Diċembru u d-dati speċifiċi tal-avveniment se joħorġu ftit ta' żmien ieħor.